Aziz Rettur, aziz kollegi u ħbib ta' Dipartiment tal-Malti, illum iltqajna biex niċċelebraw il-200 sena minn mindu Vassalli fetaħ l-iskola tiegħu tal-Malti fl-Università propju f'dan il-bini storiku. Dik l-inizjattiva ta' bniedem għal-bini li kellu viżjoni kbira hija importanti għalina bħala università. Qabel xejn għax qed nitkellmu fuq Università Nazzjonali ta' Malta kif qal ir-Rettur fil-bidu. Università li għandha funzjoni nazzjonali, università li għandha responsabilità lejn il-komunità nazzjonali tal-preżent u tal-futur. L-inizjattiva ta' Vassalli hija sinifikattiva wkoll għax qed nitkellmu fuq dak li llum huwa l-ilsien nazzjonali, Università Nazzjonali li tindokra l-ilsien nazzjonali li temmen u tinvesti fl-istudju, fit-tagħlim, fit-tixrid tal-għarfien tal-Malti fostna u lil minn dawn il-gżejjer. F'xenarju li fih illum għandna ħafna istituzzjonijiet edukattivi terzjarji b'vokazzjoni privata, b'aġenda kummerċjali individwali, ma nitkellmux biżżejjed fuq il-vokazzjoni tal-Università tagħna bħala l-vuċi ħajja u dinamika ta' komunità sħiħa, komunità nazzjonali b'viżjoni internazzjonalista. Kull opportunità li jkollna biex nisimgħu lill-komunità, biex nitkellmu mal-komunità, biex nwasslu l-għarfien u r-riċerka dejjem aġġornata tagħna lill-komunità b'kull mezz possibbli naħtfuha. Għax id-dmir ewlieni tagħna huwa lejn il-komunità li ngħixu fiha, lejn l-istudenti tagħna ta' kull età u ta' kull nisel, lejn dawk li ġejjin warajna li għandhom dritt għal-lingwa unika tagħhom, imma anki lejn dawk ta' qabilna bħal Vassalli li kellhom viżjoni kbira u kellhom il-kuraġġ, id-determinazzjoni, l-ebusija tar-ras li kultant trid biex il-ġid li tara jsir int jissarraf f'ġid komuni. Qed niċċelebraw il-viżjoni kollettiva u l-ħidma ma taqta' xejn ta' Vassalli wkoll fi żmien meta madwarna naraw tisseddaq kultura ta' individwaliżmu li tinkoraġina biex naqtfu għal rasna u nqabblu fejn jaqblinna. Fejn jidħol l-istudju tal-Malti fil-firxa mlowna kollha tiegħu. L-għażla tal-istudenti hija għażla individwali. Imma it-tagħlim li noffru bħala università, bħala dipartiment, huwa qatt komunitarju, qatt ta' fiduċja fl-individwi u fil-kollettiv mingħajr kontradizzjoni ta' xejn. Bħala dipartiment aħna nħarsu lejn il-vassalli li kixfu qudiemna il-kollegi bil-riċerka metikoluża tagħhom u naraw xempju ta' dak li nippruvaw nwettqu bil-ħidma tagħna. Bħal Vassalli aħna nħabbirku biex inkunu studjużi attenti, miftuħin għall-idejat ta' ħaddieħor u dejjem aġġornati, għalliema u riċerkaturi li ma jibżawx mill-ġdid u mit-tiġdid. Anzi, ifittxuh b'mod assidwu. Għax jekk aħna u nħarsu madwarna ma nħarsux ukoll il-qudiem, inkunu qed nagħmru fl-modi, ġifieri f'dak li diġà għadda, u minflok nitalmu minnu dak li modi joħnoqna. U nħarsu l-qudiem ukoll għax hekk għamlu dawk li ġew qabilna bħal Vassalli u Giuseppe Aquilina. U li x-xogħol tagħhom iservi bħala l-fus tagħna, bħala l-arqub jew l-aksa tagħna, aħna u mixin il-qudiem. Barra minn hekk Vassalli kien intraprendenti kemm fil-riċerka xjentifika tiegħu kif ukoll fix-xogħol tiegħu bħala imprenditur. Għax kien bniedem innovattiv u fl-istess ħin jaraf l-opportunitajiet u jadatta ruħu għalihom mingħajr ma jitlef il-vokazzjoni ċentrali tiegħu bħala bniedem u bħala riċerkatur. Illum bħala dipartiment inqisu wkoll is-suċċess tal-ħidma tagħna skont kemm inkunu kapaċi nadattaw ruħna l-soċjetà li l-kompożizzjoni u l-aspirazzjonijiet tagħha qed jinbidlu. Għall-kultura tal-informazzjoni u tar-riċerka li għaddejja minn tibdil maġġel li mhux se nħalluh jistordina jew jiġri bina u lanqas jitlaqna warajh nitħabtu fir-rima tiegħu. Fil-qasam tal-intelligenza artifiċjali hemm opportunitajiet kbar għal Malti u bi proġetti bħal tad-Dizzjonarju Nazzjonali u Verbivore qed naħtfuhom dawn l-opportunitajiet mingħajr ma nitilfu l-vokazzjoni tagħna bħala riċerkaturi ħilsa
mill-inbit tal-modelli dominanti u ta' edukaturi li dejjem jagħtu attenzjoni individwali lill-istudenti tagħhom. F'dan is-sens naħseb li qed jirnexxinna nimxu mal-kurrent u fl-istess ħin kontra l-kurrent tal-eġemonija tal-ħsieb bħal vassalli lill-luminista u fl-istess ħin ir-ribelli kif se jaħlu Ċappara. Karatteristika oħra ta' vassalli li karatteristika oħra ta' vassalli li tispirana hija l-vokazzjoni internazzjonalista tiegħu. Il-Malti ħares minn barra lejn Malta u l-Malti u minn Malta u l-Malti il-barra. Kien avventurier, kien isifer, rid ifittex, jesplora, jiskopri, rid jaqleb id-dinja ta' taħt fuq. Fl-istess ħin kien iħobb lil pajjiżu u tant kien iħobbu li rid jarah jimxi l-qudiem, jiġġedded, rid jgħix f'Malta ġusta ma' kulħadd, li fiha kien hemm post xieraq għal kulħadd. Rid Malta aktar miftuħa, Malta li taraf u tħobb il-lingwa tagħha, Malta mingħajr preġudizzji li taħkem ukoll lingwi oħra. Vassalli kien jistudja l-kultura orali u l-kultura popolari b'mod ġenerali u fihom rasi u kbir. Wara l-istudja Malta, studja Ruma u postijiet oħra u Nino Cremona kkalkula li għamel 19 sena msiefer, David qabel semma 20 sena. Imma qatt ma qalajneħ minn fuq Malta u minn fuq il-Malti. Vassalli ma kienx viżjoni, ma kienx prinċipju, ma kienx ġigant jew monument. Il-ħaġa straordinarja hi li bniedem li kien bniedem komuni tad-demmu l-laħam bis-suċċessi, id-diżappunti u l-fallimenti tiegħu, mhux wisq differenti minnkom u minni. Imma kien kapaċi jagħmel affarijiet straordinarji. Manuel Mifsud jirreferi għal biża, id-batija, l-frustrazzjoni u l-għadab. Imma jirreferi wkoll għas-saħħa morali tiegħu. X'imkien hemm f'dik l-umanità fraġli tiegħu, f'dik is-saħħa morali, f'dak il-bniedem profondament uman kif sejjaħlu Franz Ċappara, f'dik il-vokazzjoni żgħira u kbira tiegħu li jifhem, li jgħallem, li jħares lejn ġid komuni, hemm il-forza sikta insidjuża tiegħu li ssuqna. Kelma tal-aħħar. Illum ninsabu għaw biex niċċelebraw ix-xogħol kbir ta' riċerka li sar minn tant kollegi fl-Università ta' Malta u lil minna, f'Malta u barra, li jarfu s-siwi tal-ħidma kbira ta' Vassalli biex nifhmu aħjar il-sinna u biex infasslu ġejjieni aħjar għalina l-koll. Il-kontribut ta' dawn ir-riċerkaturi minn disciplini akademiċi u oqsma differenti tal-ħajja jirriflettu il-kontribut tagħhom jirrifletti l-vokazzjoni tad-Dipartiment tal-Malti u tal-Università Nazzjonali tagħna bħala dar miftuħa u kenija li tilqa' lil kulħadd stazzjon nistgħu nsejħulu li fih jiltaqgħu jiddakru minn xulxin u jivvjaġġaw flimkien dawk kollha li jemmnu fir-riċerka fl-oqsma kollha tal-Malti. Fid-dipartiment tagħna jiltaqgħu wkoll dawk kollha li jemmnu fit-tagħlim kif hemm Vassalli. Li jilħaq kemm lill-istudenti tagħna kif ukoll dawk kollha fil-komunità multietnika tagħna li jqisu lil Malti bħala darhom jew li xtiequ li l-Malti jilqagħhom f'daru, idur bihom, jirrakkonta l-istejjer tagħhom u jifraħ meta jirrakkuntaw huma l-istorja millenarja tiegħu kull darba li jfissru ruhom bih. Dan mument biex niċċelebraw. Imma dan huwa mument ukoll li fih bħal Vassalli qatt ma nikkuntentaw ruħna b'dak li tallimna u b'dak li għallimna. Bħal 1825. Din il-200 sena u kull sena li tiġri warajha trid tkun ftuħ ġdid. Grazzi ħafna.